Din ir-rokna qed titwassal ilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Pietru Pitravu. Karmel Ġikawki kiteb ħafna kodba sbieħ. Il-karattri li ħoloq f'dawn il-kodba jibqgħu jissemmew għax huma l-qalb iż-żgħar u l-kbar. Fosthom hemm Mastru Gerfex, in-Nannu Lib, Betta Trombetta u Pietru Pitravu. L-ewwel ktieb ta' Pietru Pitravu kien ħareġ fl-1976, kważi 40 sena ilu, u l-ewwel storja isewwa sew dwar il-laqam ta' dan it-tifel li l-Praspar u l-Bawxati kien jivvintom. Għaliex isejħulu Pietru Pitravu, ejja nisimgħu il-ġrejja. Il-laqam. L-iskola konna t-tnejn fi klassi waħda dik tas Sur Borġ. Dan l-allim kien jagħmel ħiltu kollha biex jarana sejrin il-qudiem fl-istudju, li kien għalih kien ilaħħaqna kollha professuri. Iżda jaħasra xi wħud minna kienu jiġu l-iskola biss biex isaħħnu l-bank. Tista' tgħid li qatt ma kienu joqogħdu attenti għall-lezzjoni u ħmier kienu u ħmier baqgħu. Pietru kien wieħed minnhom biex ma ngħidx il-perċimes tagħhom. Jum fost l-oħrajn is-Sur Borġ kien qiegħed jallimna x'issejħu n-nies tax-xogħol, kull wieħed skont is-sena tiegħu. Għalinna li dak li jibni djar ngħidulu bennej, dak li jsewi żraben skarpan, dak li jagħmel l-amara Mastru Daxxa u l-bqija. Għamel lista ta' xi 10 u kitibhom fuq il-blackboard waħda waħda. Domna ħafna naqrawhom u mbagħad dawwar il-blackboard biċċu mal-ħajt biex jara niftakruhomx bl-amment. X'insejħulu l dak li jaħdem fir-raba'? Staqsina. Ollew idhom ħafna tfal. Staqsa lil Kallejja. Bidwi, wieġeb dan. Tajjeb, reġa' s-Sur Borġ, u dak li jaqbad il-ħut. Din id-darba staqsa lili. Sajjiet ser, weġibtu jien. Tajjeb ukoll, qalli hekk kif dawar ħarstu lejn Pietru u lemħu għaljenat jitkellem ma taħdejh. Pietru, ħatfu fil-pront. Bil-wieqfa ħalli naraw kemm kont attent. Pietru nħasad. Kien ilu għaljenat matul il-lezzjoni kollha u lanqas biss kien jaf fuq ix kien qed jitkellem is-Sur Borġ. X'ngħidulu l dak li jaqta' x-xahar? Staqsih l-għalliem. Pietru ħasibha ftit, imbagħad wieġeb. Jien ngħidlu biex joqgħod attent li ma jmurx jaqtali widinti bl-imqas. Aħna nfqajna nidħku, iżda s-Sur Borġ xejn mara tad-daħk, beda jteftef il-mustaċċi bit waħda u jħokk il-qara bl-oħra. Meta batta ftit id-daħk, dar fuq Pietru u reġa' staqsih bl-ikbar paċenzja. Lil dak li jaqta' x-xahar x'insejħulu Piet? Pietru kien mifxul għall-aħħar u reġa' tafaħħal sieqa. Ġanni ta' Marinton! Konna se nerġgħu nidħku imma s-Sur Borġ ħabbat jidu ma' wiċċ il-mejda u ħasadna minn ġewwa. Hawnhekk waslet il-paċenzja tiegħu, wiċċu sar aħmar nar bir-rabja u għajnejh bdew itajru xrar. Beda jdur mal-klassi ferfer idejh u jgħajjad. Bravu, bravu tassew, bravu daqs. Daqs Pitravu qabbililu Pietru biex iwaqqaħ ħaċċajt u ma jistħix u rnexxielu tafux għax infqajna nidħku kollha bis-Sur Borġ b'kollox. Dan dar fuqu, tab tnejn fuq il-bettija ta' zaq li kellu u qallu bid-daħka. Jekk fomrok kollu qatmet waħda tajba qed tal-lum u kompla jdur mal-klassi għeduwet waħdu. Pietru bravu daqs Pitravu, he. U dak l-imbierek ta' Pietru baqa' magħruf sal-lum bħala Pietru Pitravu.